Il-koll illum għandna responsabilità. Kull Malti, kull Awċi għandu responsabilità. Min ħajmel ftit, min ħajmel iktar, min jista' jagħmel ħafna. Bil-kliem, bid-donazzjonijiet, bl-azzjonijiet, bil-persważjoni, billi xerret, billi tfihem, dak li għandu jkun messaġġ wieħed. Ejjew flimkien nkunu aħna l-Maltin li nieħdu lura pajjiżna, illi ma nħallux li pajjiżna jibqa' jitkisser kif qed jiġri, li ma nħallux l-isem ta' pajjiżna jibqa' jiġi kalpestat, illi verament nibdew nħarsu biex għal darb'oħra nkunu gburin li Maltin. Dan kien wieħed mill-messaġġi tal-kap tal-Partit Nazzjonalisti Drendelija tul-ewwel jum tal-maratona li tellat fjum l-imnarja bit-tema determinazzjoni. Fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-proċess innifsu tat-tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista li permezz tiegħu ipparteċipaw numru ta' nies u taw kontribut kbir f'dan it-tiġdid. Però jiena ċert kemm minn dawk li pparteċipaw, kemm il-feedback li kellna, kemm mill-entużjażmu ta' dawk illi jipparteċipaw mhux biss il-bieraħ imma għadhom qed juruna illi jridu jkunu parti issa minn vjaġġ twal. Vjaġġ pjuttost issa iktar peżanti, importanti, li huwa vjaġġ illi l-kol flimkien issa rridu nipparteċipaw biex inkunu parti minn bidla kbar. Drendelija ta' ħarsa lejn dak li qed jiġri f'pajjiżna, l-impatt li l-iskandli tal-gvern qed iħallu fuq l-ekonomija Maltija u kif ukoll wara kollox fuq is-soċjetà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna wkoll Robert Abela preżentament jinsab ostaġġ u qiegħed ikun kontinwament reattiv. Robert Abela huwa ċar illi mhuwiex qed jieħu deċiżjonijiet mir-rajħ, mhuwiex ippjanat dak li qed jagħmel, imma qed ikun imġiel. Meta ma jkunx jistgħmel mod ieħor, ikun inevitabbli jaf kulħadd qed jitkaża. Ħada ejja naraw x'hemm bżonn pajjiżna, ejja naraw illi jkollna gvern illi verament qed jifhem fejn triq li rridu mmorru. Jaf x'in id-direzzjoni u jieħu deċiżjonijiet wara li jitkellem ma' dawk li huma l-stakeholders, dawk li jħadmu, dawk li kapaċi flimkien nikrew futur il-pajjiżna. Il-maratona se tissokta it-tlieta kif dis-sena il-Gazzetta In-Nazzjon qed tiċċelebra l-anniversarju tad-Depp.